F'kważi 3 snin u nofs il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, Familja u Drittijiet tat-Tfal wettaq 90% tal-wegħdi fil-Manifest Elettorali li ppreżenta l-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tal-2017. Ħabbar dan il-Ministru Michael Falzon fejn f'konferenza tal-Aħbarijiet f'Ħaltarxin bit-tema Gvern għan-Nies saħaq li dan kollu juri kemm Gvern Laburista jimpurtah u lest li jaħdem bis-sħiħ fil-qasam soċjali. Xi ħaġa li dejjem għamilna bħala amministrazzjonijiet laburisti, xi ħaġa li nemmnu fiha, u għalhekk aħna man-nies u għan-nies, għax aħna nemmnu f'ġustizzja soċjali. Bi pjaċir ngħid u b'ringrazzjament lil ħaddiema kollha li jaħdmu fil-Dipartiment, fil-Ministeru, u anke għal dawk li jaħdmu fil-qasam soċjali li dan il-Ministeru diġà wettaq 90% tal-wegħdi kollha illi għamel fil-Manifest Elettorali tal-2017. Sodisfazzjon għax kun wettaq 90%, sodisfazzjon ukoll għax turi il-ġustizzja soċjali li tant nemmnu fiha. Il-Ministru Falzon semma diversi minn dawn il-miżuri, fosthom dawk li jolqtu b'mod dirett lit-tfal. Fost dawn hemm il-liġi storika tat-tfal li daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' Lulju li għadda. Hawnhekk il-Ministru semma l-għotja ta' 10,000 euro lil familji li jadottaw minn barra pajjiżna u s-somma ta' 1,000 euro għal dawk li jadottaw lokalment. Miżura importanti oħra kienet iż-żieda minn 70 euro l 110 euro fil-ġimgħa lil dawk li jffosterjaw. Miżura kruċjali immens kienet it-twaqqif ta' ċentru ta' riabilitazzjoni ta' droga tfal b'investiment ta' aktar minn 4 miljun euro. U jikkumplementa dan hemm il-ħidma tal-Gvern biex anqas tfal u żgħażagħ jabbużaw minn xi sustanza inaqsu l-użu tat-tabak u anke l-konsum tal-alkoħol. Gvern Laburista anke fl-akbar budget li qed tippreżenta din is-sena reġa' għolla Children's Allowance u introduċa miżuri importanti li joqtu direttament persuni b'diżabilità. Ma naqas li l-Ministru Michael Falzon isemmi l-wegħdi kruċjali fis-settur tal-anzjani, partikolarment fejn jitlu l-pensjonijiet u anke l-inġustizzji tal-passat. Il-Ministru Falzon għamel referenza wkoll għat-tnaqqis tal-faqar anke fejn jitlu tfal, fejn pajjiżna qed jara li aktar tfal m'għadhomx jgħixu fil-faqar. Dan kollu jfisser li sa issa twettqu 21 minn 34 miżura soċjali li qed jitħaddmu b'mod sħiħ. Parti mit-twettiq ta' dawn il-miżuri huma grazzi għal ħidma mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS. Għall-ewwel darba din il-fondazzjoni impjegat pedjatra full-time u anke direttorati apposta li jffukaw fuq il-ħarsien tat-tfal. It-tisħiħ tal-istandard soċjali u konsultazzjoni pubblika fuq il-liġi tal-adozzjoni u l-obbligu bil-liġi ta' rapporti minn professjonisti dwar suspett ta' abbuż fuq it-tfal ukoll kienu fuq il-lista ta' twettiq ta' dan il-Ministeru. Intant miżuri oħra li qed isir progress fihom bħalissa huma l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali imħallsa qabel l-età ta' 18-il sena minn persuni mwielda qabel l-1962 jibdew jgħoddu wkoll mal-pensjoni tal-irtirar. Hawnhekk rajna żieda fit-tħaddim ta' din il-miżura bi 15%, s'issa din il-wegħda hija nofsa mwettqa. Miżura oħra hija li jiġu protetti drittijiet tal-pensjoni tal-konjugi u ħlas tal-bolla fuq aktar minn part-time wieħed. Dawn iż-żewġ miżuri raw titjib ta' 3% minn Novembru li għadda u prattikament qed jitħaddmu b'mod sħiħ hekk kif 95% tal-miżura qed titħaddem.